Jody, Justy u Juno, tliet ġriewi li mal-wasla tagħhom f'Malta bdew vjaġġ li se jwassalhom biex ikunu klieb gwida għal persuni neqsin mid-dawl. Justy u Juno se jkunu qed isegwu programm li eventwalment se jwassalhom biex ikunu klieb gwida għal żewġ Maltin. Min-naħa tagħha Jody se tkun qed issegwi programm ta' tammir li se jwassalha biex twellet il-ġenerazzjoni li jmiss ta' klieb gwida f'Malta. Luca Taljana, papi supervisor, jispjega dan f'aktar dettall. Ħajbdew l-ewwel fażi tagħhom, il-puppy raising stage, li daw jingħataw il-familja għal sena biex jissoċjalizzawhom li hija l-iktar ħaġa importanti għalissa. Leon Xiberras, persuna li ilu minn meta kellu 12-il sena nieqes mid-dawl, qasam magħna l-esperjenza tiegħu. Permezz ta' Gajdo persuna nieqsa mid-dawl, ħanitkellem fuqi. Tikseb l-indipendenza. Jiena tlift il-viża ta' kelli 12-il sena, 15-il sena wara ġejt immeċċat mal-ewwel kell gwida tiegħi u qed nara d-differenza telġa' aħjar minn meta kont nara. Għaliex permezz tal-kell gwida tiegħi qed imur f'postijiet li anke da kont nara ma kontx immur. Issa ngħid li nsifer totalment waħdi permezz ta' kelb gwida. Dawn il-ġriewi ġew Malta ma' Antonin Mohen, Franċiż li xogħlu huwa proprju li jammar lil dawn il-klieb. F'Malta hawn 12-il persuna nieqsa mid-dawl illi jagħmlu użu minn kelb gwida, filwaqt li hemm 3 persuni oħra fil-lista ta' stennija.